Wara li l-kabinet ta' Roberta Bela ddeċida li ma jagħtix maħfra presidenzjali lill-aħwa George u Alfred De Giorgio wara 24 sija għadu mhux magħruf x'wassal għal din id-deċiżjoni. Dan kif kemm il-Prim Ministru kif ukoll il-Kummissarju tal-Pulizija għażlu li jibqgħu sikta milli jwieġbu fuq liema bażi ġiet miċħuda talba tal-aħwa De Giorgio li qed itennu li għandhom informazzjoni diretta dwar l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia u każi serji oħrajn li seħħew fil-passat. Fil-fatt, mistoqsi minn Net News, il-Prim Ministru Roberta Bela qal biss li saru ħafna deliberazzjonijiet. Abbażi tal-parir tal-Avukat Ġenerali u tal-Kummissarju tal-Pulizija u d-deliberazzjonijiet kollha li jagħmel il-Kabinet. Madankollu l-Prim Ministru naqas milli jgħid kemm il-Kabinet dam jiddelibera. Dan hekk kif il-laqgħa li saret it-tnejn f'Kastilja u li ddiskutiet dawn it-talbiet għal maħfra presidenzjali damet biss ftit anqas minn sija u inkludiet preżentazzjoni mill-Kummissarju tal-Pulizija. Tantu hekk li wara sija ħarġet mal-ewwel stqarrija mid-DOI. Il-Prim Ministru minnaħa tiegħu lanqas ma wieġeb għaliex il-Ministru Carmelo Abela għażel li jirrekuża ruħu mill-istess laqgħa. Dan hekk kif sissa ħadd ma semma b'mod ċar isem il-Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru fl-involviment ta' wieħed mill-każi in kwistjoni. Iżda affaċċjat din il-mistoqsija Abela baqa' dieħel f'Kastilja mingħajr ma kummenta. Kif għandha tinftiem il-fatt li l-Ministru Carmelo Abela rrekuża ruħu? Sa dan it-tant fl-aħħar sigħat Net News bagħat qatt ta' mistoqsijiet anke lill-Kummissarju tal-Pulizija. Staqsejnieh jekk personalment iddikjarax ruħu kontra l-għotja tal-maħfriet presidenzjali u jekk iva fuq liema bażi. Staqsejnieh ukoll jekk iħossux fiduċjuż li se jsolvi l-każ tal-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia u l-każ tal-attentat serqa u qtil fil-kwartieri ġenerali tal-HSBC mingħajr ma tingħata maħfra lil ħadd mit-tliet irġiel. U anke jekk se jkunu qed jitressqu aktar nies brabta ma' dawn il-każi. Iżda dawn il-mistoqsijiet kelli mal-Korp tal-Pulizija wieġbed biss li kwalunkwe parir moti lil kabinet u meqjus bħala informazzjoni privileġġjata u li l-Korp jibqa' kommess li jsolvi r-reati anke dawk li twettqu snin ilu.